Mill-aħħar starriġ dwar l-arfin fuq is-saħħa mentali ħareġ li 45% tal-Maltin isibu diffikultà kbira biex ifittxu għajnuna għal affarijiet sempliċi fis-saħħa mentali bħalma huma l-istress u d-depressjoni. Fil-jum dinji tas-saħħa mentali l-Uffiċċju tal-Kummissarju tas-Saħħa Mentali ingħaqad ma' aktar minn 20 organizzazzjoni bil-għan li waslu il-messaġġ li l-problemi ta' saħħa mentali huma reali u li għal ħafna huma parti mill-ħajja ta' kuljum. Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali John Kakija saħaq li l-persuni bi problemi ta' saħħa mentali ikunu involuti fid-deċiżjonijiet dwar saħħithom. Meta nitkellmu fuq is-saħħa mentali, in-nies jiffaċċjaw il-problema kif għandhom jagħmlu u mhux jaħarbu minnha. Fil-mument li n-nies ma jibqgħux jaħarbu mill-problema ta' saħħa mentali, jew għax ma jridux jafu, jew għaliex qishom jinjorawha, jew qishom jgħidu di mhix problema tiegħi, sakemm nibqgħu b'dik is-sitwazzjoni għad għandna x'nagħmlu. F'din l-okkażjoni il-President Marie-Louise nediet pjattaforma ta' qdiet mhux governattivi fis-saħħa mentali. Din il-pjattaforma li tinkludi lill-Fondazzjoni Richmond, il-Fondazzjoni St. John Antide, Friends of Mount Carmel u l-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Mentali għandha lan li tgħin lill-persuni bi problemi ta' saħħa mentali u lill-qraba tagħhom se koll biex is-saħħa mentali ma tibqax iġġor stigma. Għandna bżonn inkomplu nsaħħu l-awareness dwar il-ħtieġa li m'għandux ikun hemm stigma imma lil persuni milquta jingħataw id-dinjità sħiħa tagħhom. U wkoll nifhmu li dawn għandhom drittijiet daqskemm għandi drittijiet jien. U allura wkoll jekk irridu tassew ngħixu f'soċjetà inklusiva, irridu nagħmlu ħilitna kollha biex dawn il-persuni ikollhom il-vuċi li tixirqilhom imma ħalli tassew inklużi.